28 ta' Lulju, Santa Alfonsa tutta tub adatu, religjuża, għexet bejn l-1910 u l-1946. Alfonsa, li qabel ma daħlet religjuża kien jisima Anna, twildet minn familja kattolika fl-Indja. Tilfet lill-omma meta kellha biss 3 xhur u bdiet tieħu ħsiba oħt omma. Sa minn xkunita kienet turi modrija u mħabba kbira lejn il-foqra u l-batuti u xtaqet tiddedika ħajjitha għalihom. Imma tzita kellha pjanijiet oħra għaliha. Meta kibret biżejjed għażlula l-arus u sabu l-arranġamenti meħtieġa biex iżewġuha. Din il-ħaġa inkwetat ħafna lit-tfajla u ddeċidiet li taħrab kollox. Ġieta frasa li ddaħħal siqa fin-nar u ħarqita tant l-isfigurata. Ta' 18 sena fit-2 ta' Awwissu tal-1928 daħlet mas-sorijiet Klarissi fejn tawa l-isem ta' Alfonsa Marija. Kienet kważi mibawta il-barra mill-kunvent għax kienet dejjem marida, iżda alla rieda tibqa miġbura fejn kienet u malajr biddel il-fema tas-superjuri. Fis-sodda għall-ħajjita, imqabra bluġieħ qawwi, kultant bil-malarja, ulċera friġlea, amoroġija, bħal Santa Teresa tal-Bambin Ġesù, il-modell li għażlet hija stess, Alfonsa għexet kull moment ta' ħajjita bħal tifla żgħira, fiduċja u b'telqa ta' mħabba fir-rieda ta' Alla. Santa Alfonsa ġieli talbet għal aktar sofferenzi. Tantu hekk li meta darba semet li l-wieħed isqof kien marit, Alfonsa talbet lil Ġesù biex il-mart u d-deni tal-isqof jgħaddu fuqha għax irraġunat jiena ma nista' nagħmel xejn li f'insofri, għalhekk għandi nieħu fuqi dak id-deni wkoll. U t-talba tagħha kienet mismuha. F'għajnejn xi nies, il-ħajja ta' Alfonsa kienet moħlija u bla skop, għax ma wettqet xejn speċjali. Kull ġurnata li tgħaddi kienet biss ġurnata ta' sofferenzi bħall-oħrajn, u biex iżjed tnikket lill-qalba, Alfonsa kienet ħafna drabi mifhuma ħażin minn dawk stess li kienu jduru biha, anki minn wieħed predikatur tal-irtili u saħansitra mill-istess superjuri tagħha. Bla ma tgerger, waqt li żżomm kollox f'qalba u s-sofri kollox għal Ġesù, hija kienet propju tinfena irqiq irqiq. Kienet tgħid, kull ġurnata li fija jien ma nsofrix għal mulej, din tkun ġurnata mitlufa. Suor Alfonsa mietet fit-28 ta' Lulju tas-sena 1946, 13 il-ġurnata qabel ma qalqet 36 sena. Sa minn wara mewta eluf kbar ta' pellegrini minn kull naħa tal-Indja, Insara, Indus u oħrajn bdew iżuru l-qabar tagħha biex jitolbuha. Kienet beatifikata mill-qaddis Papa Ġwanni Pawlu t-tieni waqt vjaġġ apostoliku li kellu fl-Indja fl-1986 u kienet iddikjarata qaddisa mill-Papa Benedittu 16. Minkejja li Alfonsa kienet kuntenta bis-sofferenzi, is-superjura ipperswadita titlob ukoll għall-fejqan, u Alfonsa b'ubidjenza talbet permezz ta' novena lir-ruħ tajba ta' Fader Elias Cavara. Fl-aħħar tan-novena il-Fader derrila u fejjaqa b'mod tassew mirakulus. Dan is-saċerdot Indjan kellu jiġi bbejatifikat fl-imkien magħha. Tassew li bħal foqra, il-morda dejjem magħna u aħna l-insara obbligati mhux biss li ma nħarsux lihom bħala dawk li ma jiswew għal xejn,
imma li namlu ħilitna kollha u anki nużaw kull mezz li nistgħu fosthom is-sagrament tal-Morda biex inwasluhom għall-fejqan jew għall-faraġġ. Il-Papa Franġisku fl-udjenza ġenerali tas-26 ta' Frar tas-sena 2014 dwar is-sagrament tad-dilka tal-Morda għal dan li ġej. Illum nixtieq inkellimkom dwar is-sagrament tad-dilka tal-Morda li jagħtina li mmissu bidejna il-ħnina ta' Alla għall-bniedem. Fil-mod li kien jissejjaħ l-aħħar dilka għax konna nħarsu lejh bħala faraġġ spiritwali għal min kien ikun wasal biex imut. Jekk min-naħa l-oħra nitkellmu dwar dilka tal-Morda, dan jiena inwessaw il-ħarsa tagħna għall-esperjenza tal-Mart u tad-Tbatija fil-ħajja tal-ħnina ta' Alla fid-dawl tal-ħnina ta' Alla. Hemm ikona biblika li tesprimi fil-profondità kollha tagħha il-misteru li joħroġ fid-dilka tal-Morda. Din hija l-parabola tas-Samaritan it-tajjeb fil-Vanġelu ta' San Luqa, kapitlu 10, versi minn 30 sa 35. Kull darba li niċċerebraw dan is-sagrament, il-mulej Ġesù fil-persuna tas-saċerdot joqrob lejmin ikun qed ibati u marit serjament jew anzjan. Il-parabola tgħid li is-Samaritan it-tajjeb ħaħsieb ta' dak ir-raġel batut billi diliklu l-ġrieħi tiegħu biż-żejt u l-imbit. Iż-żejt ifakkarna f'dak li jiġi mbierek mill-isqof kull sena fil-quddiesa tad-tberik taż-żjud nhar ħamis ix-xirka sewwa sew fid-dawl tad-dilka tal-Morda. L-imbit min-naħa l-oħra u sinjal tal-imħabba u tal-grazzja ta' Kristu li joħorġu mid-don ta' ħajtu għalina u jesprimu ruhom fil-għana kollu tagħhom fil-ħajja sagramentali tal-Knisja. Fl-aħħar nett, il-persuna batuta tiġi fdata f'idejn tal-lukanda biex jista' jkompli juhu ħsieba mingħajr ma joqgħod jagħti każ tal-ispejjeż. Issa minnu dan tal-lukanda hi l-Knisja, il-komunità Nisranija, aħna li lilna llum il-mulej Ġesù qed jafdanna lil dawk kollha li huma mħabtin fil-ġisem u fil-ruħ biex nistgħu inkomplu insawbu fuqhom blaqiena blaqiegħda il-ħnina u s-salvazzjoni tiegħu. Fil-fatt Ġesù għallem lid-dixxipli tiegħu biex juru l-istess għożla għall-Morda u għall-batuti u tom il-ħila lill-missjoni f'ismu u skont is-sentimenti ta' qalbu ikomplu ixerdu is-serħan u l-paċi permezz tal-grazzja speċjali ta' dan is-sagrament. Imma dan ma jridx jintilef fit-tiftixa ossessiva tal-miraklu jew fil-preżunzjoni li jista' dejjem u f'kull każ jikseb il-fejqan, imma hu jiżgurana li min huma rid li Ġesù u qrib tiegħu u anki lill-anzjan, għax kull anzjan, kull persuna il fuq minn 65 sena tista' tirċievi dan is-sagrament li permezz tiegħu Ġesù innifsu u li joqrob lejna. Imma meta jkun hemm xi marit, xi drabi jgħaddilna minn moħħna l-ħsieb, inċemplu lis-saċerdot biex jiġi? Le, għax iġib xorta ħażina, ma nċemplulu xejn, jew għax imbagħad il-marit jitwerwer. Għaliex naħsbu hekk? Għax xi ftit jew wis lem, xi ftit jew wis hemm l-idea li wara is-saċerdot imbagħad jasal il-funeral u dan mhux minnu is-saċerdot jiġi biex jgħin lill-marit jew l-anzjan. Għalhekk hi tant importanti ż-żjara tas-saċerdot lill-Morda. Hemm bżonn li nsejħu s-saċerdot qrib il-marit u ngħidulu ejja qatt iħid-dilka u bierku. U Ġesù innifsu li jiġi biex iserraħ lill-marit biex isaħħu biex jagħtih it-tama biex jgħinu u anki biex jaħfirlu d-nubietu. U din hija xi ħaġa tassew sabiħa. Ma għandniex noqogħdu naħsbu li dan hux tabu. Għax dejjem hi ħaġa sabiħa inkunu nafu li fil-waqt tad-Tbatija u tal-Mart aħna m'aħniex waħedna. Is-saċerdot u dawk li jkunu preżenti waqt id-dilka tal-Morda fil-fatt jirrappreżentaw lill-komunità Nisranija kollha li bħal ġisem wieħed tinġabar madwar minn qed ibati u l-familjari tiegħu. Twettaqhom fil-fidi u fit-tama u twezinhom bit-talb
u bl-imħabba fraterna. Imma l-akbar faraċ jiġi mil-fatt li f'dan is-sagrament u preżenti il-mulej Ġesu innifsu li jaqbdilna jdejna iżjalbina kif għamel mal-morda u jfakkarna li issa aħna tiegħu u li xejn lanqas id-deni u l-mewt ma jista' qatt jifridna minnu. Għandna din id-drawwa li nsejħu lis-saċerdot meta lill-morda tagħna mhux qed ngħid morda bl-influwenza ta' tliet ijiem erba' ma meta hemm marda gravi. U anki lill-anzjani tagħna jiġi u jagħtihom dan is-sagrament, dan il-faraġġ, din il-qawwa ta' Ġesu biex jistgħu jibqgħu mixjin. Inwet huwa. Talba. Aziza Santa Alfonsa, li bimħabba lejn Ġesu sofferenti u lejn l-umanità, aċċettajt is-sofferenzi kollha li għaddejt minnhom bimħabba lejn Salvaturu faqda miegħu. Nitolbuk tinterċedi għalina biex aħna nfittxu l-fejqan imma wkoll biex fl-aħħar nilqgħu bil-qalb id-tbatijiet li ngħaddu minnhom tul ħajjitna u nagħtuhom l-istess ħkob li tajthom inti. Dak li jgħinu għas-salvazzjoni tal-irwieħ immortali. Amen.